Il-problema serja ta' traffikar ta' droga fil-ħabs ħarġet fil-berraħ waqt il-ġuri ta' Josette Bickel fil-jiem li għaddew. Din il-problema iżda ma kienx limitata biss għaż-żmien li fih Bickel kienet il-ħabs. Al kontrarju, rapporti uffiċjali konfermaw li din il-problema baqgħet teżisti fis-snin wara li Bickel ħarġet mill-ħabs. Il-Gvern iżda minflok wettaq rakkomandazzjonijiet li sarulu ħapassi fid-direzzjoni opposta. F'Mejju tal-2008 kien hemm f'pajjiżna delegazzjoni mill-Kunsill tal-Ewropa. Fost il-postijiet li żaret din id-delegazzjoni kien hemm il-ħabs. Fir-rapport tagħha delegazzjoni kienet qalet li fil-ħabs kienet iseħħ numru konsiderevoli ta' traffikar ta' droga. Il-Gvern dakinhar ma kienx qabel u kien wieġeb li l-każi ta' traffikar ta' droga fil-ħabs kienu limitati ħafna. F'Marzu tal-2009 imbagħad kien ippubblikat rapport ta' inkjesta li kienet saret dwar is-sitwazzjoni fil-ħabs minn bord li kien twaqqaf mill-Gvern innifsu. Fir-rakkomandazzjonijiet tiegħu, il-bord ta' inkjesta kien appella lill-Gvern biex jieħu l-passi kollha meħtieġa biex tinġib fit-tmiema dik li l-bord kien sejjaħ bħala l-kultura ta' drogi fil-ħabs. Fil-waqt li talab lill-Gvern biex jissaħħu l-kontrolli fil-postijiet u fil-mumenti fejn il-priġunieri setgħu jakkwistaw id-droga, il-bord ta' inkjesta kien appella biex fost oħrajn it-testijiet ta' droga fuq il-priġunieri jiżdiedu. Il-bord kien ippropona li kull xahar minn 5% għal 10% tal-priġunieri kellu jsirilhom test ta' dan it-tip. Minn dan kollu minkejja li saritlu din ir-rakkomandazzjoni fl-2009 il-Gvern waqaf it-testijiet għal preżenza ta' droga li sa dak iż-żmien kienu jsiru fuq bażi regolari fuq il-priġunieri għaliex intqal li kien hemm nuqqas ta' riżorsi umani. U dan minkejja li fl-2010 30% tal-priġunieri qabel daħlu l-ħabs irriżultaw pożittivi għat-test ta' droga. Fl-istess ħin, rapport dwar is-sitwazzjoni ta' droga f'Malta ippubblikat il-ġimgħa li għaddiet ikkonkluda li l-ħabs m'għandux politika ċara fuq il-prevenzjoni ta' teħid ta' droga mill-priġunieri u li l-ebda taħriġ ma huwa jingħata lill-istaff tal-ħabs dwar dan.